Il-kanzunetta Maltija tkompli tagħti identità lilna l-Maltin f'forma ta' melodija ħelwa li tibqa' tiġik f'moħħok anke fil-mumenti meta l-inqas tistennija. L-aħħar bidwi f'wit il-għasel, xemx, id-dajsa tal-Latini, sempliċità. Kanzunetti Maltin minn żminijiet differenti li klimhom ifakruna f'dak kollu li hu Malti. Tkellimna ma' Vince Fabri, chairperson tal-Forum Kanzunetta Maltija, waqt diskussjoni tal-forum dwar l-eruq u l-fattizzi tal-mużika lokali. Fabri jisħaq li qed ngħixu f'epoka brillanti għal kanzunetti Maltin, fejn anke żgħażagħ qed jersqu viċin mużika bil-Malti. Ovvjament il-kanzunetta Maltija f'kuntest tal-kanzunetti l-oħra li nisimgħu, imma anke il-kanzunetta bil-Malti hawn diversi gruppi llum li apparti li kantaw b'lingwi oħrajn ukoll hawn li jispeċjalizzaw fil-lirika bil-Malti wkoll. Dak nara bħala xi ħaġa sabiħa ħafna. Stqar li fis-suq Malti l-iskop tal-kantanti mhux li jbigħu iktar kanzunetti iżda kemm jisimgħuhom persuni. Li tippubblika u li taqsam dak li għandek ma' ħadd ieħor, issa jekkux fuq CD, jekkux sempliċement titfaħħa fuq YouTube u Facebook li huma l-mediums tal-lum, naħseb li dak huwa l-mod kif tista' tkejjel illum il-kanzunetta Maltija. F'dinja globalizzata fejn li wieħed jakkwista kanzunetta hija faċli ħafna, l-isfidi qed jikbru. Madankollu Fabri jemmen li dan jinċentiva lill-artisti biex jipproduċu mużika ta' kwalità li kapaċi tikkompeti mas-suq barrani. Jien naħseb sakemm nibqgħu Maltin u napprezzaw il-lingwa tagħna, il-futur tal-kanzunetta Maltija jiena dejjem ngħid fuq il-preżent. Jiġifieri jiena bħalissa naħseb ottimist ħafna li hawn attivitajiet sbieħ.